Huwa onur għal pajjiżna, huwa naħseb onur li għal pajjiż li mhux wieħed kbir, imma li f'dan il-Parlament ħajkun qed ikun immexxi minn mara minn pajjiżna. Naħseb dak huwa xi ħaġa li naħseb kollha kemm aħna għandna nkunu kburin biha u hija xi ħaġa li huwa naħseb testament tax-xogħol li aħna dejjem għamilna bħala pajjiż meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, imma meta għamilna dik l-għażla biex inkunu madwar dik il-mejda għaliex ridna nkunu parti mid-deċiżjonijiet. Dawk id-deċiżjonijiet konna parti minnhom, influenzajnihom, xi kultant biddilnihom u llum wasalna. Dan sostnietu l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola meta kienet qed tindirizza ġurnalisti minn madwar l-Ewropa kollha fl-ewwel konferenza tal-aħbarijiet tagħha wara r-riżultat li fih kisbet 74% tal-voti tal-MEPs. F'din l-okkażjoni Roberta Metsola irringrazzjat ukoll lill-MEP tal-Partit Nazzjonalista David Casa kif ukoll lill-MEPs tal-Partit Laburista. Vera nħoss li aħna bħala pajjiż ġejna flimkien biex għarafna x'inhuwa importanti u x'huwa tajjeb għal pajjiżna. Il-President tal-Parlament Ewropew saħħet li tħossha onorata u qed tħares il-qudiem biex tkompli bil-ħidma tagħha favur kull ċittadin tal-Ewropa fejn ser tagħmel dak kollu li tista' biex issib is-soluzzjonijiet li hemm bżonn. Meta kienet mistoqsija dwar kummenti negattivi li għamlu dwar esponenti tal-Partit Laburista fl-aħħar snin, Roberta Metsola waslet messaġġ b'saħħtu ta' għaqda. With regards to any accusations in the past, I look forward, I don't look backwards. I think today's result is testament to the fact that we can look forward, and this is the Parliament of rule of law. Roberta Metsola għamlet wieda sinċira mal-ġurnalisti kollha preżenti u saħqet li ser tkun dejjem disponibbli biex twieġeb kwalunkwe mistoqsija li jista' jkollhom.